Xar wara li l-Gvern Nazzjonalista kien aċċetta stima medjokri ta' 700,000 euro għall-art tal-Lavinbrow f'Ħalqormi, is-sostenitur tal-Partit Nazzjonalista Zaren Vassallo kien ta' €250,000 lill-Partit Nazzjonalista. Għotja ta' €250,000 li kienet ikkonfermata mill-eks segretarju ġenerali Paul Borch Olivier u s-segretarju ġenerali ta' issa Rosette Take u għalkemm kien intqal li hija self qatt ma ntqal jekk tħallsux lura. L-art tal-Lavinbrow spiċċat għand ta' Vassallo wara deal li r-rapport tal-Awditur Ġenerali ddeskriva bħala wieħed li juri governanza ħażina fi żmien li Jason Azzoppardi kien Ministru. Saħansitra semma kif il-Ministru kellu responsabilità politika xjerfa. Mistoqsi jekk hux komdu li d-deal tal-Lavinbrow u l-għotja li l-Partit Nazzjonalista saru fl-istess żmien, il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Mario De Marco der mifxul u skomdu. Iżda fuq kollox ma rridx iwieġeb fuq is-suġġett. Komdu bil-fatt li fi żmien li Zaren Vassallo tagħkom $250,000 kien għaddej dan id-deal li l-Awditur Ġenerali qal li huwa deal eżempju ta' governanza ħażina. Komdu bil-fatt dwar din? Ngħid, għalhekk saru l-emendi kollha li għandhom x'jaqsmu ma' fondi lill-partiti. Okay, ġifieri jiena naħseb li ma daħlitx f'25 sena daħlet issa. Komdu ngħidlek fi żmien li sar dan id-deal Zaren Vassallo tagħkom $250,000 deal ta' governanza ħażina. X'ta' Zaren Vassallo l-partit qed tgħidu inti mhux qed tgħidu ħadd ieħor. Okay, ġifieri ngħid mhux kwestjoni. Jiena naħseb li tagħkom $250,000 għad kien hemm dan id-deal. Dar tgħidu inti. Ġifieri tiċħat li tagħkom $250,000 fi żmien. Tajdu inti, m'iniex pożizzjoni biex dan niċħat laqas konferma. Il-konferma ta' De Marco dwar is-self ma hemmx bżonna għaliex ferm qabel ir-rapport tal-Awditur Ġenerali konna nafu dwar is-somma tal-250,000 li ma kienx għadu magħruf kien li d-deal tal-Lavinbrow ingħalaq f'Ġunju u l-għotja saret f'Lulju tal-2012. Fuq kollox, l-art li għalija l-Gvern daħħal €700,000 kienet stmata €8,000,000. Għalhekk għall-Awditur dan huwa każ ta' nuqqas gravi ta' governanza tajba. Fid-dawl li l-Awditur tkellem fuq ir-responsabilità li għandu jerfa' Jason Azzoppardi, tlabna lil De Marco jgħid jekk staqsihx kif se jagħmel dan. Tlabtu jispjegalek kif se jerfa' responsabilità. L-Onorevoli Azzoppardi diġà ta' spjegazzjoni pubblika ta' dak ir-rapport.